din is-sajda li se nagħmlu llum sajda ta' bil-lejl se titratta daqsxejn fuq sargu. Se morru sajda s-sargi kif qegħdin naraw diġà qegħdin ġo l-ambjent ta' filgħaxija, is-sajda tas-sargu. Se nkunu qegħdin akkompanjati bħal dejjem ikonna mistieden fil-programm Mr. Fisherman ma' Ġennaro li jiġi hija u anke ma' Mario Armeni. Dawn huma żewġ dilettanti wkoll ferm ta' din is-sajda fejn illum se naqsmu esperjenzi flimkien u anka nurukom ftit teknika ta' din is-sajda. Is-sargu, kif wieħed jaf, is-sargu hija sajda sabiħa ħafna, huwa ħuta li tiġbed ħafna, ħuta li tira ħafna fil-portijiet tagħna. Is-sargu hemm diversi sajdiet kif wieħed jista' għalih. Nistgħu nistadu bil-konzijiet, nistgħu nistadu bil-qasab tar-rukkel kif ukoll bil-qasab tal-idej. Illum se nistadu bil-qasab tal-idej fejn se nurukom kif tarma il-qasba tal-idej għatta post ta' s-sargu, nistgħu naqbu xi kaħlija wkoll u se nurukom ukoll kif għandna noqogħdu kif għandna narmaw għal din is-sajda. Is-sajda tas-sargu li se nistadu llum se nużaw l-ixka il-ħnix tal-Imperjal. Kif wieħed jista' jinduna, is-sargu għandu diversi tip tal-ixka li jista' wieħed jista' tbih. Nistgħu nistadu bil-ħnix tal-Imperjal, bl-ixkal, bl-arluq, anke xi ħobs, iżda llum se nużaw sajda bil-ħnix tal-Imperjal biss. Għalhekk anke l-armar se jkun adattat għal din it-tip tal-ixka. Is-sajda tal-lum għas-sargu hija ftit kemm xejn differenti minn sajda għal sargu binar ġorrima. Meta mmorru għal sajda għal sargu ġorrima, aħna rridu nalfu biex inresqu s-sargu lejna. Iżda s-sajda tal-lum aħna sejrin infittxu s-sargu, sejrin naraw fejn s-sargu jira, fejn ipassi. Għalhekk aħna se nixħantjaw s-sargu, se mmorru aħna nfittxuh. Allura biex aħna mmorru nfittxu dan is-sargu rridu nkunu preparati sew u rridu nkunu armati li aħna nġorru kollox magħna. Kif qegħdin naraw, irid ikollna ġakketta speċjalment li tieħu ħafna bwiet biex bekk inkunu nistgħu natfgħu l-attrezzar ġo fihom. Nistgħu nżommu basket bħal dan żgħir li nagħmluh ma' qadna fejn nistgħu nitfgħu ftit l-ixka u kif ukoll xi attrezzar bħal ċomp, bħal imqas u affarijiet oħra. U anke aċċessorji bħal dawn bħal plajer żgħira u bħal imqas fejn insubuhom ħendi l-ħin kollu. Għaliex? Għaliex aħna se dejjem nimxu biex infittxu il-lokazzjoni fejn tkun din il-ħuta, fejn tkun is-sargu. Għalhekk jiena minn hawnhekk se nibda narma il-qasba, se narma u nurikom il-ħxuna ta' xlief li se nużaw, kif ukoll se nsejjaħ lil hija wkoll biex jurikom kif qed jarma u wkoll u nerħula għal din is-sajda flimkien. Ġennaru, nsellimlek u rajt. Nsellimlek. Ġennaru, huwa wieħed mill-aħwa aħna qegħdin ħames subien kollha dilettanti iżda naħseb l-iktar dilettanti huma jiena u inti ġen. Ejja. Għajna dilettanti minn wara lill-papa tagħna dan id-direzzju, dilettanti tal-lampa, dilettanti tad-dajsa. Iżda partikolari nistgħu ngħidu li Ġennaro baqa' dilettant ħafna ta' din is-sajda, s-sajda tas-sargu. Fejn flimkien se nesperjenzaw din is-sajda, se naraw daqsxejn kif Ġennaro jarma, kif jiena narma, biex aħna nkunu nistgħu nurukom kif tippratika din is-sajda. X'għandek ġen illum sajda? Bit-temp li għandna llum jiena ħaniddeċiedi li nuża x-xlif 25, linja ħarira 25. Sunnara number 6 li hija sunnara vera tajba li nħossni li s-sajz tagħha huwa ideali kemm anke xi kaħlija bil-lejl li tkun tista' teħukja tajba u s-sargu. Is-sargu nħossu li bil-lejl illum peress li għandna nofs qamar ukoll il-linja nagħmluha 25. Għala ġen, ġieli meta jkollna qamar kbir dejjem traqqa iktar. Meta jkollna qamar u ġorda niġu nistadu, nużaw iktar ħarida irqiqa. Xi nħossu li jkun hawn iktar dawl fil-baħar. Allura nkun nista' nraqqa mikxuf. Eżattament, biex kemm jista' jkun naħbu il-linja. Bħala rieħ ġen, l-iktar esperjenza inti bħala rieħat, aħna għandna diversi rieħat.
L-iktar riħ li rajtu favoreboli għas-sargu, ġifiri fejn intom riżultati kienu dejjem tajbin. Sew l-iktar riħ li tara li huwa adattat. L-iktar riħ li aħna ħadna pjaċir ħanajdu hekk huwa r-riħ tal-Maestralju. Li għandna vantaġġ li fil-Maestralju hawnhekk popolari ħafna ħafna. Ħafna. Riħ tajjeb ukoll huwa l-Grigal, però meta jkun qed ibatti li inti ħallilek dak il-bollatur jiġi bil-mod. U inti meta jiġi bil-mod is-sargu jitħallilek ir-rima u jtik ċans tistat iktar. Iktar ma jkunx mikxuf. Eżattament, u inti għandek iċ-ċansis li meta jkun hawn iktar moviment fil-baħar jew bħalma taf inti iċ-ċansis li jitmissek ħuta huma aħjar. Ekku għax il-grigal jaqla dak il-ħafna ftit. Eżatt, eżatt. Il-ħuta tibda tittex iktar. U jagħmlu iktar moviment. Allura f'dak ir-rieħ il-grigal aħna tant taf li ma tantx ikollna u meta jkollna jew jagħmel bis-saħħa ħafna. Jon kella idum biex ikonna Grigal, imma l-iktar riħ li ħadna pjaċir huwa l-Maestral. U għandna vantaġġ kif qed ngħidu lis-semgħa tagħna li aħna l-Maestral huwa popolari fejn. Ġen, ħanaraw ktar ma ftit jien se narma ftit differenti wkoll. Mhux l-istess ħanarmaw. Xorta se nurik għax aħna inkollu niprofa naħbu ma' somma. Din hija fellusa ta' ċerna, kif qed taraw hija żgħira. U għet niprovaw insalvawa biex neġu nitħawa l-bahar. Imma ma tix tiftaħ ħalqa. Meta aħna naqbdu dat-tip ta' ħut li huwa jkun daqshekk żgħir, aħna ma nżommuhx. Aħna narġgħu nitfgħu il-baħar jew. Importanti ħafna hux hekk. Ilha għaliex dina l-ewwel nett se tagħmel biha għidli. Laqqas ħaq li ħuta bħal dik. Ekku. Iżomma hawnhekk għandna lejl sieħ nistadu hawn tilħaq tmut bla gos. Ekku, fil-fatt nerġgħu nitfgħuha. Kif titlaqu. Fil-fatt kif rajna li anka meta naqbdu din it-tip ta' ħuta jekk ikollna l-għodda adattata nkunu stajna neħejnilha sun-nara mingħajr ma noqtluha nistgħu nużaw ukoll disgorger, imma f'dan il-każ ma kienx hemm għalfejn nużaw disgorger. Kif rajna kif eżatt għadda bnija fil-baħar il-ċerna mal-logħod iżgiċċa għaliex hija. Il-vantaġġ tagħha hija li hija ħuta b'saħħitha ħafna. Ħafna, ħafna, ħafna. U l-istess anke ix-xrigen iż-żgħar, dawna jkunu għadhom b'saħħithom, hekk aħna bil-qalbu naqalgħu din is-sunnara nistgħu nerġgħu nifhom lura. Imma llum nixtieq naqdu sargu sabiħ. Nisperaw, nisperaw. Alright, għamilna l-lup eżatt mal-stonfu. U ovvjament niżilna l-lajn kollu mingħajr lenza biex lif biss. U llum jo ħanuża ċomba żgħira ħafna. Ilha għaliex diġà tfajt jiena u rajt li hemm ftit kurrent. Allura llum nagħmel ċomba vera żgħira. Trid tara ċomba. Ċomba qiegħda hawnhekk, hija żgħira ħafna, ilha għaliex il-kurrent huwa minimum. Imma nippruvaw insomma, hekk naraw li iżid il-kurrent, inżidu ċomba, nibluha. Jekk jibqa' kif l-istess il-baħar ma nibblu xejn. Qed nistagħdu bil-ħnix ta' l-Imperjal. U da meta tilli xkaħjo inħituha ħna. Kemm jista' jkun ta' tis-sunnara. U da kif fatt li darba Josef inti da il-ħnix jħalli daqsxejn rieħa. Ekku, is-sent għandu sent. Għandu sent partikolari li isek. Li jressa il-ħuta għaliha. U da wkoll jixal, eh? Ovvjament fil-fatt il-fosfru li jaffet li jista' jiġi pikkjat malajr. Eżatt. X'l-ewwel hija s-sent, u mbagħad
huwa għax inti mill-bott ma jistax jara daqshekk il-bott. Allora l-ewwel ma jersaq lejn is-sent u mbagħad jiċċejsja bis-saħħa tal-fossru li jkollu lek u jattaqqaħ biex jiekol. Jien illum se nuża dan il-Hydrofine. Dan huwa braid line fil-fatt mhijiex ħarira kif qegħdin naraw 0.11 li jiġifieri nistgħu ngħidu li hija rqiegħa ħafna ħafna ħafna. Il-qasab li qegħdin jintużaw illum huma qasab carbon fiber tal-grafite ukoll nistgħu nsejħulhom fejn huma ħfief ħafna jiena se nistat b'8 meters kif ukoll hija u għandna lill-Mario il-badi ta' hija Ġennaro kollega wkoll tagħna li se jistat b'7 metri. Il-qasab tal-grafite il-vantaġġ tagħhom huma li huma ħfief ħafna u l-action tagħhom iġallu lil ħuta tajja aktar malajr. Kunċett ieħor importanti ma' din is-sajda huwa il-kopp. Huwa ferm importanti li aħna meta ħanamlu din is-sajda jkollna diġà il-kopp miftuħ għaliex jekk kemm isna sarbu sabiħ ma nkunux nistgħu nqandluh mill-ilma iżda huwa importanti li nikkupjaw. Wasanna fl-aħħar ta' xlief naslu sawnek tal-qasba. Wasanna biex nagħmlu s-sunnara. Hemm diversi modi kif wieħed jista' jagħmel is-sunnara. Din is-sunnara hija bil-ħolqa, allura se narmaw dan il-metodu nagħmlu loop kif qegħdin naraw fajna s-sunnara ġewwa loop. Nagħmlu oqda normali. Minn din il-ħolqa ngħaddu s-sunnara u niġdu bil-mod. U hekk għandna l-oqda resta li kif ħa naraw toqgħod sabiħ ħafna. Se naqta' il-ħniex, aħna nħobbu li dan il-ħniex nħituh biex meta tmissna xi ħuta jien ukoll se nuża ċomba żgħira, fil-fatt jiena se nuża 0.6 over gram. Iċ-ċomba nagħmluha qisu 5 pulzieri, 6 pulzieri il-fuq mis-sunnara u nafsuha bil-mod. Kif qegħdin naraw, aħna armati bil-lest biex nibdew din is-sajda jiena se mmur nfittex ukoll roqa post fej fil-fatt kif nara li ma jmissniex nimxi żewġ metri, tliet metri il-fuq biex dejjem kif għadtilkom nfittxu dan is-sargu.
wasanna għarruħ noħra ta' temp u kif wieħed jaf li fl-ewwel diskussjoni li kellna ma' Mark tkellimna wkoll fuq strumenti differenti li jistgħu jgħinuna niżviluppaw iktar informazzjoni fuq it-temp. U appuntu wasanna f'din is-sensiela li se nidħlu ftit fuq dettal fuq istrument partikolari. Mark, insellimlek. Insellimlek Josef, anki l-telespettaturi wkoll. Kif spiegajna se nitkellmu ftit fuq istrument partikolari li huwa ġenerali li ħajkellimna fuq istrument li nista' ngħidu li jolqot bażikament xi kollu x-xewqa tiegħu li kollu sajjiet li jiġifieri li jkun jaf iktar informazzjoni fuq is-sajt. Ekku, fil-fatt dan istrument huwa importanti ħafna bħala strument hekk għas-sajjieda żgur ikun utli ħafna fil-fatt għaliex kif ħa naraw dalwaqt għandu ħafna affarijiet. Hemm bħala temperature, humidity, dawn kollha nitlu fid-dettalji r-riħ mod partikolari li żgur sa jgħid ikollu bżonn biex ikun jaf anki biex joħroġ qabel ma joħroġ jistat u hekk. Tajjeb li anki naraw forsi dawn l-istrument anki biċċa biċċa u hekk. Fil-fatt dan l-istrument wieħed mill-affarijiet li għandu l-ħaġa għalkemm qed tiraw il-wires hawnhekk, dan li għandek il-sensors hawnhekk tat-temperature u tal-humidity sa bad nispjegawhom ukoll, dan imqabad meta r-riħ imma l-pija. Kollox wireless, ġifiri il-readings tar-riħ, tat-temperatura, tal-umdita, immorrum bat wireless għandek xi 100 metru open field, ġifiri 100 metru fejn m'għandekx obstructions fin nofs, li mbagħad dan mbagħad ir-receiver jirċievi mbagħad wireless, ġifiri m'għandekx fejn tqgħod tqabbad wires u titprova tgħadda kif tgħaddi l-wires minn post tal-ieħor sewwa. Dan u ovvjament kif semmejna jirċievi ħafna informazzjoni tal-weather u hekk. Għandek xi informazzjoni li jiġi minn dan is-sensor li bħalissa qiegħed qisu bil-latu, nistgħu naqilgħu anki l-latu tiegħu. Il-raġuni għalfejn hemm dan, press li ġew għandek il-termometru u anki tal-umdità, jekk tħallihom barra fix-xemx daw ħajġu affettwati mix-xemx. U dik hemm jista' jkun aħna nkejlu fid-del mhux fix-xemx. Għax ix-xemx għalfejn ħadd taffettwa ħafna. Allora dan qiegħed tatta apposta dan l-latu jidħol hawnhekk. U jgħet hawnhekk taraw għandek l-isek ventilation appuntu biex jitatta mix-xemx, ma fl-istess ħin ir-riħ jista' jgħaddi biex hekk ikollok temperatura kif suppost, umdita wkoll kif suppost. Imbagħad dawn iż-żewġ reading sat-temperatura u tal-umdita imbagħad jiġu immarkati mbagħad hawnhekk fis-sensor hawnhekk. X'taqt insaqsik mela kif qatt li dal-istrument se jtina l-informazzjoni meħtieġa biex immorru fuq il-baħar. Iżda wieħed ovvjament ikun kuntent iktar jekk jista' ibassarlu t-temp, jiġifieri dal-istrument li għandna quddiemna ibassar it-temp ukoll jumej qabel li aħna nkunu nafu x'temp se jkollna? Iva, fil-fatt ibassar ukoll u għandu iktar minn mod wieħed kif ibassar it-temp. Dan jtik ukoll anki pressure reading, jiġifieri hawn ġew għandek apparat li kejlek is-sea level pressure. Kif wieħed jaf iktar ma jkun pressure baxx, iktar wieħed għandu kapaċi jiġi mal-temp, pressure oli probably jkollok il-bnazzi. Allora dan ittik il-pressure reading mela jkun baxx ġa għandi ittik indikazzjoni jew iktar aħ jittik tbaxxa, ġa ittik indikazzjoni li ġej xi forma ta' mal-temp. It-tieni ħaġa wkoll dan għandu jisu hawnhekk jisu bar chart hawnhekk li dan ittik il-pressure readings ukoll matul l-aħħar 12-il sija. U b'hekk inti tkun taf ukoll il-pressure xinu jagħmel kux tiela jekk kux niżel. U bekk ukoll anki jgħinek biex tbassar kux ġej il-maltemp jew kux ġej il-bnazzi. Jekk pereżempju ġej palissa hemm il-maltemp u tara l-pressure tiela, ftit mela mhux ħajdum ħafna daqt jikklierja pereżempju biex beda jikklierja sewwa u l-pressure tiela pereżempju. Imbagħad għandek ukoll ikin tal-weather. Ġifieri pereżempju hawnhekk palissa qed tgħidlek il-partly cloudy għandek ix-xemx u għandek anki is-sħab fl-istess ħin. Fiera tibassar fil-fatt hemmhekk li it-temp in the next 24 hours ħajkun partly cloudy. Ovvjament hawnhekk jtik diversi forecasts bi kollu cloudy pereżempju, rainy, thunderstorms jew xemxi. Ir-riħ tiegħulna wkoll, Mark? Iva, r-riħ ħafna importanti, żgur li tiegħulna wkoll, għandna dan l-apparat li wieħed ovvjament jeħlu iwaħlu kemm jista' jkun fil-oli biex ikollok ir-riħ reading kif suppost, għandek id-direzzjoni. Mela tkun taf minn fejn ġej ir-riħ u jimmarka lek hawnhekk ovvjament fuq is-sensor ukoll u għandek hawnhekk il-caps dawn isfel li dawn iduru skont il-qawwa tar-riħ u anki jtuk ir-readings fuq is-sensor anke tkun taf anki il-qawwa tar-riħ fil-forzi tar-riħ, knots, kif tridu inti insomma. Mark, nirringrazzjak ta' din l-informazzjoni ferm utili għat-telespettaturi tagħna, perswas li huwa apparat ferm interessanti għalmin ikun irid ikun fil-garanzija li jmur jistat fil-bnazzi. Nirringrazzjakom, narakom il-ġimgħa d-dieħla.
importanti li meta nikkastjaw, ma nikkastjawx eżatt minn warajna iżda mill-ġemp tagħna. U importanti ferm ukoll li meta aħna nikkastjaw inniżlu l-qasba viċin l-ilma u meta jkollna messa nibqgħu bil-qasba ferma. Għaliex kif inċaqalqu l-qasba waqt li jkollna xi messa, inkunu nistgħu ngerxu l-messa li jkollna, issargu l-kaħlija li jkollna. Għalhekk huwa importanti ferm li meta aħna nieħdu messa nibqgħu fermi sakemm meta inħossu il-ġibda li aktarx ikun bella jew qed imistajjeb u mbagħad inkunu nistgħu nlekmu. Fil-fatt waħħalna waħħalt wieħed naħseb xi kaħlija. Fil-fatt badna skorfna. U nistgħu nerġgħu nitfgħu allura. Alright. Fil-fatt messitni kaħlija, tidher li kaħlija sabiħa. Ekki. Ekki, sabiħa. Aħna ħannu introduċu l-ixka ġdida illum, l-ixka li hija ferm interessanti li tintuża bil-lejl, hija adattata ħafna għal konzijiet kif ukoll għal xi imrejkba bil-lejl. Fil-fatt hekk nistgħu niffukaw fih. Din hija l-ixka ġdida. U se nispjegalkom x'inhu. Dan huwa bibi. Forsi wieħed jgħid dal-bibi x'inhu. Dan il-bibi huwa tip ta' inset tal-baħar nistgħu nsejħulu hekk li jkun taħt ir-ramel. Fejn dana meta jista' jiġi l-ixkat ħaj, sewwa nistgħu ndaħluh blabra għat-tapposta u nħallulu l-likwidu ġo fih u nistgħu speċjalment għall-awrata, iżda hekk jgħad mejjet u mnaddaf u mmellaħ. U permezz meta jiġi immellaħ u qiegħed mejjet, dan għandu riħa qawwija ħafna li tressaq is-sargu. Se nippruvaw ukoll illum. Man miegħi ġibt ukoll l-ixka ġdida oħra. Li dawn huma kollha tajbin għal billej nistgħu ngħidu. Danna kif qegħdin taraw huwa l-granġ li din l-ixka tista' tintuża kemm għal qarnit dak huwa granġ. Ġifieri mixħut fil-ilma bil-melħ, iżda huwa granċ normali insan ruħ minn fuq wara u se nippruvaw nistadu wkoll as-sargi bih. Inkissru ftit ħalli forsi toħroġ dik ir-rieħa biex bekk ikun attraenti għal sargu. Fil-fatt hawnhekk armajna bil-lest, armajna swivel żgħira, armajna speċi ta' paternoster, sunnara u armajna ċomba metru nofs il-fuq. Armajna hekk, armajtek illum peress li għaw ftit kurrent biex l-iskata tom li ftit aħjar. Fil-fatt, se nibda l-iska. Il-bibi, kif qegħdin naraw, qiegħed nistgħu ngħidu nħitu dan il-bibi u nolluh il-fuq. Nistgħu ndaħlu parti minnu kif qed naraw minn ġo xlief. Hekk warmajna dan il-bibi u hekk kif sallabniħ ukoll il-ħuta
tattakka u sessibu bil-forsa, għax mandiċ peress li huwa bħala bibi huwa jibes, allura bil-fors tittaħtfu. Nisperaw li noħdu l-ewwel messa fuq din il-lixka ġdida. Se nikkastja u naraw ftit noħdu xi messa. Użajt ċomba żgħira, fil-fatt hija tarmat b'qasba Hulk għandha casting weight sabiħ ħafna li huwa minn 8 sa 55 grams. Importanti ħafna meta nixtru dan it-tip ta' qasab jagħtuna sodisfazzjon kbira għaliex nistgħu nużawhom kemm binar kif ukoll fil-għaxija. Għaliex għaliex binar 8 grams nistgħu nikkastjaw narmaw fin u se jobdina ħafna il-ferħ. U fil-għaxija nistgħu nikkastjaw b'xomba ikbar ukoll itina pjaċira għaliex hekk insibuħu ta' sabiħa għandna biex inġibuha. Wasalt biex narmaw ukoll il-qasba tal-idej għaliex sakemm tistat il-qasba tar-rukkel se nitfatefa bil-qasba tal-idejn u fil-fatt se narma żewġ tifrijaj bit-18. Illum il-komdità ta' daw hija li tista' tieħu il-fera lesta tiġi marbuta lesta. Diġà lesti marbutin, nista' ngħidilkom li jiena sibthom komdi ħafna. Hekk armajna. L-ewwel fera importanti ma ngħidilkom dejjem li nil-lubrikaw ix-xlief. U hekk kif qegħdin naraw għandna l-swivel ħirġin b'żewġ ferat u għandna żewġ tifrijaj. Biex b'hekk flok bħal meta nagħmlu żewġ għal vopi speċjalment ikolhom il-fera qasira, bil-lejl huwa tajjeb li tnagħmlu fera twila biex tommu mal-korrent biex il-liskata tkun tidher iktar naturali. Għalhekk jiena se nil-liska wkoll daw biċċa bibi u biċċa granċ u naraw kif immorru. Mela qbadna l-ewwel xirgin żgħir nistgħu ngħidu. Se mmur nitfgħu fil-barrada għaliex mbagħad bħal ma nagħmlux is-soltu iż-żgħar nerġgħu wara li naraw is-sajda iż-żgħar nerġgħu nifgħu lura lejn il-baħar. Morina naħseb. Kif qed ntaraw badna Morina wkoll fil-fatt għadha żgħira ħafna u għalhekk noqogħdu attenti kif naqbduha dejjem għaliex għandha ħafna snin jaqtaw. Għanna biex nalqu din is-sajda wkoll, is-sajda tas-sargi, kif rajna teknika ftit differenti, sajdi differenti wkoll,
dorna ħafna lokazzjoni differenti. Ħadda pjaċir bħala tim konna Mario Gennaro ħija u nista' ngħidilkom grazzi ħafna Jenny, spera li nagħmlu sajdi differenti wkoll għas-sargi jew anke għall-kaħli u jkollna suċċess aħjar minn din darba. Iżda nista' nassiguraw lill-telespettaturi tagħna li anke b'sajda bħallum. Fimt żgur li aħna nkunu ħadna pjaċir, nirringrazzjakom. Waslet ġimgħa oħra. Jekk kienu ġej hawnhekk, vera toħu pjaċir hawnhekk il-waterfront u atmosfera. Sabiħ immens u ixek meta tgħaddi minn mal-baħar anke is-sħana ishekk tkun iktar friska. Temperatura iktar friska, infatti nitkellmu fuq anke meta tiġu titkellmu fuq l-imbiet. Fil-fatt kont qed tispjega li ftit qabel li nkesħu ftit l-imbiet ukoll l-aħmar. Immorru issa ħalli tkellmu ftit fuq l-imbiet. Ħa ngħidlek qabel għax naħseb jew il-mara tiegħi ċemplet x'imkien biex tgħidilhom li qed nixxu. Spiċċajna bl-olives, bil-ħaxix. Tħu pjaċir nikol dalek, ħafna ġifieri. Insomma, jiena l-ħof titwieħed quddiem il-ħaxej kbir. Jiena hemm bżonn ma jimportax, li hemm minnha tajjeb. Hija li għandna bżonn ukoll. Isma' nitkellmu fuq temperatura. Mela, ħa nitkellmu fuq temperatura ta' kif isservi l-imbit. Hawnhekk illum ġifti xkun hemm bit aħmar. Għax hawn ħafna nies illi sajfu x'itwa aħmar kien aħmar hom aħmar bil-forsi taqleb għall-abjad. U għahna minna ġuni tal-li xafna nisi, ja il-gu għall-abjad għax nifriskaw, għax nkesħuħ. Jina nħodha bħala regola li minnqas minn Mejju sa Settembru nimbit aħmar nkesħu wkoll. Ħafna nies, mhux lew dam ta' minn nixorru għajja x'in titajt. Speċjalment fl-ambjent tagħna hux hekk. M'hemmx dubju illi titkesħu mhux wisq għalkemm tant jisħol malaj l-imbit jankek kessu ftit wisq malaj jerġa jgħola temperatura aħjar, pero għant important li ġibu viċin 18 grad ċentigrad, ossa biex ġibu 18 grad lebda kamra f'lebda dar, musa tkun 18 grad, jista mux jkollu kare conditioning, jista mux maġibu għad. U ħagġa importanti li bħala indikazzjoni i titmiss il-friċkun u l-friċkun li tinħass kisa. Jekk tmiss il-friċkun u jinħass il-temperatura kważi ta' ġismek, allura jindika dak li bidu għasħun, mhux ideali biex jiservut u mhux se toħob piċir, bieħdaqs kemm tista' toħob piċir jekk tkellmu ftit. Għandna platt għabbażi ta' tomiet li huma pjuttost b'saħħithom għandna żebbuġ iswed. Għandna breżawla, għandna dan salam li huwa ftit jaħraq pikkanti. Allura ġibt sira, sira ġdid, sira għawċi. Is-sira wkoll diġà huwa mbiet illi ħajati sfida mhux ħażin il dawlek, għax għandu toma b'saħħitha mhux ħażin. Però interessanti li s-sira għawċi, b'differenza ta' ċertu sira żmaltin, huwa ħarira inqas qawwi fit-toma tiegħu, ftit iktar eleganti. U r-raġuni prinċipali hija t-temperatura li kont qed anke nitkellmu għatlek l-ewwel meta kont imbiċċa mal-baħar inti għawdex billi hija gżira iżgħar minn Malta. Għawdex li għandek ħafna widien illi l-arja friska minn fuq il-baħar tiġi indirizzata il-ħin kollu il-ġewwa lejn l-art kollha. Ħafna midwieli ikunu taħt temperatura ħarira iktar baxxa milli ssib ċerti partijiet, speċjalment ċentrali ta' Malta. Malta mbagħad ċentrali issu tistaġna ftit. U din iżulta fl-emba wkoll. Għaliex l-emba ssir iktar bil-mod ma tinħatax. Dan il-mod kif isir l-imbit, l-enef ċoret, u anke ftit l-imbit. U l-mod kif isir li kellhem ħafna affarijiet simili. Jekk taħtaf ċertu sħana, ħafna mill-aromi titlifhom. Mill-palat. L-istess l-imbit, iktar ma ddum issir l-emba ddum ftit iktar, għal taħt temperatura iktar baxxa, allura l-riżultatu ħajkol ftit iktar aċidità. U ħajkollok ukoll iktar tomiet u anke aromi ftit iktar raffinati li biex xemx ma nħarqux daqs li kieku kienet f'xemx qawwija, xortem xemx qawwija għawdex. Ma għawdex ġili jkun hemm anke kważi 0 grad differenza fit-temperatura minn Malta fuq l-istess ġurnata.
tkun grat iktar wieħed. M'għandix il-qoh kontinwament. Tifhem, allura dik ħadd imma differenza. Kumm żgħiġu, meta allura mbagħad tiġi biex tkessħu l-imbit. Importanti li jibqa' fil-friġġ. U mbagħad ma tiftaħ li xkun tkessħu. Aħjar jibqa', aħjar jibqa'. Mela dewwa niġota. Tgħallem ħafna. Ejja tara, insomma għandi tiċer tajjeb ukoll ta'. Ejja? Ejja ħajja anke jien inħoss li sirt ninteressa ruħi għaliex hija kultura interessanti ħafna għaliex fejn fil-bidu kont naħseb li emba waħda mbiet wieħed. Meta tibda tidħol ftit ftit. Għandek baħar wieħed uħuta waħda jgħidu. Ekku, ekku, ma għalija, għalija, għalija. Hekk kienet imma anke l-edukazzjoni li qed nieħdu fil-programmi Mr. Fisherman qed jagħtu frod kbir anke minn vera x'taqjib li interessa ruħu li ikun jaf iktar fuq l-inbit. Ma nagħmel ġabi sinas smajt l-ewwel inti tapprezz aħjar biex inti. Anke li tispiċċa s-saqsi x'inbit qed tixrob ħafna drabi jgħidlek l-inbit u x'. Aħma jobi. Indawru jew. L-ewwel, ana sa tiftakar sa tagħmel. Il-kulur sabiħ ħafna ġo. Sira għandu l-Ingliżi għandu kulur inki, għaw kulur ta' inka, jekk intensità ta' l-inka. Għandna griħa. ħafna frott, ix. Frott imma frott skur. Issa tut. Eżatt, dak it-tip ta'. Anka l-kulur fil-fatt, ġifieri. Ekku. Allora, ma dal tip ta' ikel għandu jidħol ta' jibu kol. Dejjem importanti li inkessu jgħatini ċans nitkellem. Għazini ċans nitkellem. Għalix, il-leħ tant issemmi fuq, għallura speċi għad ħani prova jina. Ekk, għamil sew. Il-marelli, vera. Għamil għabbi ħafna panoli għabbat u ixra fuq għawdu. Interessanti ħafna t-tomati għaw ġoda. Għax, s-sessin kifat, imbitaħmar, iżda mux daqsek għawi. Sila qed jisfida ħafna id-dominanza ta' dawn iż-żewġ varjetajiet tal-Merlo Cabernet Sauvignon u qed tihom ġlida tajba. U l-interessanti li minkejja li huwa aħmar mhux peżanti. Eleganti, għandu ċertu eleganza. Mhux bħalna ġo. Ekk konsumaj, dak imma ma forsa ngħidlek xejn. Meta nil-programm tiegħek qatt ħin oqgħod inti titkellem imma l-attinti. Nirringrazzjak ġo, hekk il-bambini irid inkomplu niklu billi klaw dix-xarba flimkien nilkaw. Għal-ġemma d-dihla. Grazie ħafna. Thank you, John. Il-reċetta tal-lum ħatkun għanna trill. Għanna kontorn għan użaw. Għanna mluħ fuq sodda tal-red peppers u arabali. U għanna mluħ ftit patata fuq il-fwar. Għattaw l-bżar aħdar u l-arabali kull ma namlulu daqxejn olive oil nitfaw ħin xew Sin mal-patata, xejtew, nis-sizinjaw għal-gosti tagħna. It-tewm nitfgħu sieħ, nagħod ħalli ma jinħarqinix, kienet biex inkunu nistgħu ntellgħu faċilment ħalli ma jagħmilx toma morra. Għaddu għom mit-iq.
il-buħom taqxin bil-galbu għax nkella pers li il-trilja jahu tarakba tinqas minna malaj. L-lum użajna trill, sempliċi ħafna, l-antika. Użajna wkoll ftit patata minnha fuq il-fwar. Bżar il-kulurit mixwi, għaraba li mixwi. U fl-aħħar użajna daqsxejn olive oil għall-malħuta. Wasalna għall-rokna oħra f'Mr. Fisherman, il-rokna tal-Ċina. Il-favorita, Robert, nsellimlek. Favorita tiegħek. Jien għadhom għandi ravjul tal-ġemgħa l-oħra jdur, verament kellu palat tajjeb. U smajt ukoll li din il-ġemgħa għandna plat speċjali. Jien nistgħu ftit insejħu l-plat tradizzjonali wkoll bħala ħuta. Ekku, fil-fatt illum ħan sajru ħuta tipikament Maltija fi żmienha bħalissa. Propjament trilja. Tafint perswas li tafint li trilja importanti li tissajjar friska. Perswas fil-fatt eħe kont se naċċena fuq li s-sigrit ta' trilja għax hemm ħafna ħut differenti li wieħed jista' jissaporti li joqgħod fi friża, pereżempju bħal sargu jista' jissaporti iktar minn lampuka jew ivarjaw. It-trilja, fil-każ ta' trilja, s-sigrit tagħha huwa li tikolha friska. Fil-fatt istennija roba. Fil-fatt ir-riċetta kieu ġejja. Fil-fatt ir-riċetta tal-lum hija sempliċi ħafna. Ix-xef għamel grilja nara l-arabali u anke ftit bżar aħmar u it-trilja sir tradizzjonalment kif isir l-antika moqlija Robert. Moqlija, u ftit patata fuq il-fwar. Fil-fatt moqlija tħallila t-toma tagħha u it-trilja m'għandniex għalfejn semmu. Għanda toma partikolari.
naċċena u kolli pala trill mhuwiex faċli wkolli nsibu dan id-daqs. Allura b'dan id-daqs ikun tuħu pjaċir tiklu iktar għaliex ikun hemm anke inqas xjek. Nservuha f'par għaliex normalment inqabad f'par. Ekku, fil-fatt eħe, fil-fatt meta jkunu dan id-daqs hija ħuta tar-ramel, hija ħuta li tħobb ħafna tikol tħufek ġo ramel, meta jkunu żgħar ikunu hemm 6-8 f'daqqa, imma meta jikbru, eħe fil-fatt ikunu tnejnijat. Rob, nirringrazzjak ħafna. Buon appetito. Se nibda, altrettanto, eh. Attent mis xogħol biss. Ħuta tajba ħafna ħafna. Il-fatt biex naċċenna wkoll huwa importanti kif qatt diġà qabel li l-ħut jissajjar dat tip ta' ħut jissajjar frisk. Bażikament it-trilja hija waħda mill-iktar ħut li importanti li tkun friska bħal ħut ieħor biex importanti li bħal ma joffru restaurants li jisajru fil-ħut. Importanti li il-ħut frisk dejjem it-tomat hija differenti. Fil-fatt fil-każ ta' trilja tinbidel it-toma wkoll Robert. Ġifieri allura importanti li tkun. Tajba ħafna Robert, nikkumplementaw ix-chef hawnhekk għaliex verament sajjara. Sajjara tajjeb, sajjara perfetta, u dak huwa punt importanti wkoll tal-ħut li importanti li sajjar tajjeb u ma jissajjarx ħafna kabballa ħam. Proset, insellimlek u niltaqgħu l-ġimgħa d-dieħla Robert.